universali sin tkun konsidera sur President Sinjuri. Kull sena d-dinja Kattolika tingħaqad biex tfakkar il-passjoni, il-mewt, il-qawmijiet ta' Saħħa Ġesu Kristu. Bla dubju ta' xejn waħda mill-festi l-akbar eżis hija l-festa ta' Marija Dolorata, jew kif inhi magħrufa l-festa ta' Dolore Kuzzoli. Żgur li waħda mir-raġunijiet li Madonna Dolorata għandna l-ammirazzjoni ta' ħafna hija għaliex minkejja t-ġrik u l-ġieħ tal-qalb li kienet qiegħda ssofri. Mortiċ, iżda baqgħet wieqfa sal-aktar taħt is-salib ta' binar. Tixrab flimkien miegħu l-qalċi tal-midrar. Fl-istess waqt hija timliena bit-tama li Ġesu Kristu ma mietx għal xejn, imma miet biex jifdina u jsalvana. L-għaqda mużikali San Pietru fil-Tajjer qiegħda wkoll is-sena tfakkar din ġraja bi programm mużiku letterarju. Din il-Kappella tas-Sagra Familja, mibnija fl-1865, fejn illum qiegħda sservi bħala posta talb u riflessjoni matul il-ġurnata. Illum se nisimgħu l-banda taħt id-direzzjoni tal-assistenza u l-mos tal-għaqda Xavier Fenek. Nissem ukoll tal-mezzo soprano Lucien Kassar. Nagħtu bidu għal din is-serata billi l-banda tagħtina Għan Jusej ta' Jean George Bizet fuq arranġament tal-Milki Sur Maskringal. Wara Ave Maria ta' Frank Schubert b'arranġament ta' Carmelo Caruano. U għan flimkien mal-banda se tkanza il-mezzo soprano Lucien Kassar.
Flejla dedikata għal Sitna Marija Dolorata. Tajjeb li nibdew biex nisimgħu poeżija dedikata liha. Dik l-om li bħalma hija ma telqitx il-bina l-mument wieħed biss minn tajnija. Mhux se titlaqna wiedna speċjalment meta aħna nkunu fit-tiġi. Naqsmu magħkom poeżija b'sunettom il-nina. Miktuba 4 snin ilu minn Monsignor Ġisqof Charles Clooney. Id-dana ma' xokk il-blada tal-qorrija. Id-dmoħ ma' d-dem miserri għal xaxkur. Ixi ta' karwa bikja ta' modrija. Ixtratta qalbi l-kuf illi sabbuħ. U inti, għamara ġwejda, sejf minn fuda. Tħares lejn ibnek safi u salib. Tilmaħ lil dak li bkeltu sawbar kollox imur it-tufnu rfnat għajer l-ħabib. Bisdilek kellu ma xi bisa twajba. Li ma beżawx mill-lajb kull istintanjes. U l-ragrabi l-ħarsa kibja tiegħek titfalu l-bewsa tal-om li tħobb kies. Kun int li tfarraġ il-qalb kun int dururi kemm fil-biket tagħna. Wara li smajna l-poezija om tal-mina, il-banda se tatina żewġ kompożizzjonijiet oħra. Il-kompożizzjoni tal-Alessandro Marcello Adagio mill-kunċert għall-Opera in Dio Minore fuq arranġament ta' Michael Pirotta. Sejdo is-solista fuq l-abbo Alfred Ferrer. Wara l-kompożizzjoni ta' George Frederick Handel, l-Alman, Ombra My View mill-Opera Xerrex. Sinjuri għalikom il-banda San Pietro taħt id-direzzjoni ta' Sejjer Ferrer.
Missiera Fridom hija l-poezija li Ġewda Battista sejra l-għanina. Poezija ta' Patri Mezzi Sultana, Cappuccino, fejn huwa pjuttost isem li n-nies jassoċjaw ma' reliġjon. Iżda wkoll patriot kbir, kampjun ta' vera tal-lingwa Maltija. Dan ir-rigward huwa kiteb xogħlijiet ta' sustanza kbira mhux biss bil-Latin iżda wkoll bil-lingwa Maltija. Kien il-ġimgħa li bentalla qabel dender rasu bniet. Fommu tmija ċarċa l-issen fl-aħħar nifs 7 kelmiet. Issir talab bil-ħrara. Tħallas xal-frott emilu, ma femmux jitnub. Għaffilhom kif jien ibnek, ġaffir lilu. Int li badni f'din id-dinja bħala fidwa tal-bnedmin. Ħares lejli wisma darbi. Mis-salib ta' ħajti etnin, ħara li bnek il-badin, kollu benġi ġriħi, dmija, nirġa xewk mazza ġurazu u mislum fl-ħreġ badija. Missier, ftiħ dawn il-ġriħi, fġiħ is-swat li lajta l-jom, u fġiħ l-ibral li xlobt. Il-kalċi, sawa fuq jitolbok il-maħfra tiegħu. Kull imrar u l-tar ta' demmi. Naddafhom minn kurtija. Ħalli jiksbu fidwa sliħa, fidwa frott fleq il-kefrija. Rixt minn għandek, ġejt fid-dinja. Fejn blandija ġejt mislum. Dan il-mewt minn tajtu ħajtu. Minti aħfer, insa d-nub. Naf missier kemm iġib qalbu, nies bla ġiedaw. Ħorroxu l-liel, nies soba f'qalbhom aħfer kif ser taħfer lil-ħallil. O Ġesu, kuġġ ġamħabba, qalbek forn fejn id-nabiet, ma jinħmawx bħal-ħobs u jikbru fejn jisiru trabu l-miet. Int li ħfirt il-xmun binġona u li ħfirt l-Maddalena, ma s-salib patina l-maħfra biex f'dadejjem l-iksbulena. Ixħed ħarsa ta' modrija mis-smawiet f'lejl il-lemin tal-missier tinsab. U għaffilhom rrid dermek b'dijin. Henna lina, kif ħennejta biex-ġudej, kif il-maħfra fik il-ħnina. O Ġesu, Kristu f'eddej. Żewġ sinti toħra li se jindaqu għalina f'din il-lejla. Il-banda taħt id-direzzjoni tal-assistenz minn ma' Xavier Fener. Ser l-ewwel issemmanna Virgin to Tomor tal-kompożitur Francesco Durante. Arranġament ta' Xavier Fener dis-sem ta' Lucien Kassar. Wara, l-Amor di Asera ta' Edvard Grieg. Għalhekk ngħaddu issa biex nisimgħu dawn iż-żewġ sinti.
Jiġu issa l-aħħar qari ta' din is-serata. L-għanja tal-immigrant. Poeżija mill-isbaħ miktuba mill-poeta Rizal Briffa, fejn huwa baqa' magħruf bħala l-poeta taċ-ċafron u s-sempliċità. Għalkemm kiteb ftit, Briffa kien apprezzat fit-tul minn diversi kritiċi letterarji. Jara lina Ġordi Battista. O Madonna tad-Duluri, mhux il-waqt jinfittix tħanseb għal-darek, u nfewwaħlek lil darek, imma xewk minn qalbi x-xahri, u għallib marrat musfari. O Madonna tad-Duluri, dan biss. O Madonna tad-Duluri, l-oħrajn ġew, u bid-deb għamlu lil darek, u bil-ħaġar sawlu għal-darek. Jibbiss kont il-barran, minar wart u depilani, jiena biss. O Madonna tad-Duluri, ma stmerrejx int l-dikket ġewwa darek, imma tbiżżint minn fuq għal-darek. Kollok ħlewna, kollok ħnina, serraħ tindem qalba jiena. Inti biss. Sinjuri, wasalna lejn l-aħħar ta' din il-lejla mużika letterarja. U għalhekk nistieden il-President Antera Ġusi jagħmel id-diskors tiegħu għall-okkażjoni. Onorevoli Ministru, Viċi Sindku, Reverendu Kappillan, ħafna President u Segretarju tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru Valverde Buġa, Sinjuri, hawnhekk nixtieq nibda billi nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom. Din hija lejla li hija importanti fil-kalendarju tal-aqda tagħna, lejla li naħdmu għaliha xorta bħal kull lejla oħra imma b'sinifikat differenti. Hija ġimgħa li qed twassalna issa lejn l-aħħar ġimgħa ta' preparament sabiex niċċelebraw lejl il-kbir u nippruvaw inwasslu l-messaġġ tagħna bħal dejjem permezz tal-mużika. Nassigurakom li anke programm qasir bħal dan, nippruvaw nżommu ħadsajjar, imma nassigurakom li jkun fih ukoll ix-xogħol warajh. Hawnhekk nixtieq nibda billi nirringrazzja l-assistenza l-massa l-gvernek, lill-bandisti u lill-membru mezzi sopra Lucien Kassar illi ma ġewx hawnhekk biex jituna dan il-programm illum imma kellhom il-provi irridu jaraw illi ovvjament dak li jridu jwasslu lejla jwasslu bl-aqwa mod possibbli. Kif qed ngħid l-aqla tagħna hija dejjem tipprepara ruħha għal dawn il-festi, però xtaqt nwassal ftit messaġġ żgħar din is-sena għaliex fejn is-soltu norganizzaw wirja jew b'xi mod jew ieħor nagħmlu xi ħaġa fis-sede tal-għaqda, din is-sena ma stajniex għaliex għaddejjin preparamenti ta' tiżjir tas-sede u allura għandna ħafna mill-post bħalissa maqluħ, iżda iż-żgħażagħ flimkien mal-Kummissjoni Nar ħajamlu mixjera fuq it-suntier u hawnhekk minn hawn nixtieq nistiedinkom sabiex għalmin nżuruha biex b'xi mod jew ieħor xorta nwasslu messaġġ mill-għaqda. Min-naħa tiegħi m'hemmx inżid ħafna, ħlief ovvjament nerġa' nirringrazzjawkom iżda fuq kollox nixtieq nawgura lilkom u lill-familji tagħkom lejl it-tajjeb. Grazzi. Nixtieq nistieden issa lill-Mr. Reverendu Kappillan biex jgħaddilna l-messaġġ tiegħu tal-okkażjoni. Għennet ningrazzjakom dejjem tal-istedina għal ma tafu sfortunatament bħallu ikonna il-quddis għal-puġis u l-quddis oħra, għax jiddispjaċini li ma nkunx nista' ngawdi it-talent minutu sal-aħħar. Messaġġ li qed inwassal dan iż-żmien tar-Randan kien propju l-episodju ta' Liben il-Ħali ma mhux Liben il-Ħali ma it-tieni wild dak li kien joqgħod mal-missier. Għaliex hemmhekk aħna faċilment nassoċjaw lil nafusna miegħu għalfejn. Għaliex dan kien fid-dar tal-missier imma qalbu ma kienx miegħu. Meta ġie Liben iż-żej ma ħax gost, anzi ħada kontra missieru għal mod kif laqgħu. Issa
Issa mistoqsija li npoġġi għalina illum, aħna li ħan niċċelebraw daw il-ġranet, aħna li aħna fid-dar ta' Alla, qegħdin hawnhekk fil-Knisja, nkunu l-Knisja, trabbejna fil-reliġjon nisranija, aħna li mamda mill-ċokon tagħna u li dejjem għexna reliġjon. Imma qalbna fejda tassew. Qiegħda mal-qalb tal-missier jew inkella ninsabu fid-dar tiegħu, imma fil-verità mhux qegħdin nisemgħu biżżejjed, mhux qegħdin nħossuh biżżejjed, mhux qegħdin nifhmuh lil Alla l-inbjeg biżżejjed. Hekk l-awguri tiegħi huwa li aħna lillum iċċelebrajna lil omna wieqfa taħt is-salib, il-ħadd li ġej ħadd il-palm, il-ħamis ħames ix-xirka, l-ġimgħa il-kbira u l-sibtilajt, hekk tajjeb illi nitolbu l-mulej biex aħna nkunu tassew fil-qalb tiegħu. U biex qalbna tassew tħabbat miegħu, biex bħalma mmutu miegħu fil-tbatijiet tagħna, hekk ukoll miegħu nqumu għal ħajja ġdida, mhux għal ħajja wara l-mewt biss, imma li niġġieldu ta' kuljum fl-ispiritu tiegħu. Nawguralkom għalhekk ġimgħa qaddisa u lejl qaddis. Grazzi. Grazzi, Sur President, u Reverend Kappellan. Flimkien mal-President il-Kumitat u l-Kummissjonijiet u s-Sottokumitati fejn dan id-daqra, il-banda se tagħtina l-aħħar żewġ siltiet requiem tal-kompożitur Giacomo Puccini, fejn wara nisimgħu Ave Maria tal-kompożitur Michael Dorn, fejn għal-darba oħra nerġgħu nisimgħu l-mezzo soprano Lucien Kasser. Dawn iż-żewġ siltiet se jġibu fit-tmiem dan il-kunċert.
żewġ sintiet ġejna fit-tmiem ta' dan il-kunċert u nixtieq nieħu l-okkażjoni biex isem il-President il-Kumitat Eżekuttiv tal-Għaqda nirringrazzja lill-assistenza u l-masma ħsibi tal-kunċert, solisti lil Lucien Kassar, il-bandisti kif ukoll lilkom li onorajtuna bil-preżenza tagħkom. Nawgura minn qalbi lilkom il-familja tagħkom.